Propju fil-ġurnata tal-miliet twildu 3 subien u 3 tibniet. Dawn is-6 rabi twildu fl-isptar Mater Dei tgħidilna aktar il-kollega tagħna Jessica Sultana. Mat-tokki ta' nofs il-lejl żgur li kienu ħafna dawk li fetħu r-rigali li kellhom taħt is-siġra tal-miliet. Dan fl-istess waqt li kienet fl-aqwa tagħha l-istennija tal-ġenituri u l-familjari li jkunu qed jistennew biex iweldu l-isbaħ rigal, it-tarbija tagħhom. Xi tfisser għall-ġenituri li weldu t-tarbija tagħhom f'jum il-miliet? Kull wild tiġi fergbi, speċjalment meta tkun fil-miliet għalina hija xi ħaġa isbaħ. Ir-rigal li ma jistax jinxtara bl-ebda mod. Bambin. Il-bambin tal-familja ħajkun kull sena kemm ħelu. Ħafna ġenituri jħossuhom kuntenti u gburin li weldu t-tarbija tagħhom f'dan il-jum tant speċjali li tkompli żżid mal-ferħ li jġib miegħu dan iż-żmien. Kienu għaddew madwar 4 sigħat u nofs mill-bidu ta' jum il-miliet, meta fl-isptar Mater Dei il-familja Vella Verzin kellhom tifla l-ewwel tarbija għal dan il-jum bl-isem ta' Kimora. Imbagħad segwa twelid ta' żewġ titfal oħra, il-koll huma l-ewwel trabi għal dawn il-familji. Soltu differenti ħafna u dejjem xarġu mal-ħbieb. Ma dis-sena l-ikbar sorpriża. U l-isbaħ millit u żgur. Dan il-ferħ kien daqstant kbir ukoll għal koppja barranija li jgħixu f'Malta u li kellhom lill-alba l-ewwel tarbija tagħhom li twildet lejlet il-miliet. I don't know, I think we weren't really thinking about it at the time. It was just more important to get to the hospital. But now that I'm in the hospital, everybody walks in and says, Merry Christmas, Merry Christmas. So I realized that it is Christmas. Yeah. So she's a special baby. Il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia żar lill-ommijiet u l-missirijiet il-ġodda u ppreżenta bambin bħala rigal żgħir li trabi l-ġodda. Jidher li qwiebel fl-isptarijiet privati kienu inqas impenjati għax ma kien irrappurtat l-ebda twelid matul il-jum. Nawguraw mill-qalb ħafna imħabba għat-trabi l-ġodda u l-ġenituri tagħhom.